Illum inxteħtu l-ewwel voti brabta mal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u r-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieħa. Fin-naxxar fil-post fejn se jerġgħu jkunu qed jingħaddu l-voti bdew jivvotaw persuni li fil-11 ta' April jew se jkunu msifrin jew rikoverati fl-isptar. Illum hemm eliġibbli li jivvotaw fir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieħa 1263 persuna. Minn dawn hemm 782 persuna li huma eliġibbli li jivvotaw ukoll fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dawn il-persuni setgħu jivvutaw ġimgħa qabel wara li applikaw il-Kummissjoni Elettorali b'dikjarazzjoni ġuramentata. Matul il-jum tas-Sibt bdiet ukoll il-votazzjoni fir-Residenza San Vincenz de Paul u fid-Djar tal-Anzjani. Għar-referendum kien hemm eliġibbli li jivvutaw 3900 anzjan. Fl-ewwel nofsinhar ta' votazzjoni kienu sospiżi xi assistenti kummissjonarji minħabba xi inċidenti li nqalgħu f'Dar tal-Anzjani fl-Imsida u ieħor fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar. Fl-ewwel każ ivvotat persuna li ma kinitx eliġibbli li tivvota llum u fit-tieni wieħed resident ta' Raħal Ġdid ingħata l-polza tal-vot ta' Santa Luċija. Intant sal-10 tal-lejla l-elettorat għandu l-aħħar ċans biex jiġbor id-dokumenti tal-votazzjoni mill-ases tal-Pulizija. Minn nhar it-tnejn id-dokumenti tal-votazzjoni jkunu jistgħu jinġabru miċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar. Dan għax ix-xogħol tal-Kummissjoni Elettorali brabta mal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tar-referendum se jkun qed isir minn hemm. F'Għawdex il-voti jinġabru mill-Uffiċċju tal-Karta tal-Identità fir-Raba ta' Għawdex. Id-dokumenti jistgħu jinġabru l-aħħar sal-ħamis f'nofs il-lejl.